Edifen Kadami qal li l-Parlament preżenti m'għandu ebda mandat biex jivvota fuq id-divorzju. Fl-istess ħin iżda qal li l-vot ta' referendum issa ma jistax ikun injorat. U għalhekk li skont Kadami hemm bżonn li din id-deċiżjoni tkun posposta għal wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. B'dan il-mod id-divorzju jkun fuq il-manifesti elettorali tal-partiti u ma tinqalax is-sitwazzjoni li hawn bħalissa. Kadami deskriva d-deċiżjoni li pajjiżna jdaħħal id-divorzju bħala attakk fuq l-identità nazzjonali tagħna. Qal li d-divorzju mhuwiex dritt fundamentali u bħala regola lanqas jista' jitqies li huwa dritt ċivili dejjem. Edifen Kadami saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu jibqa' sod fil-pożizzjoni tiegħu kontra d-divorzju. Il-President Emeritus u ex-Prim Ministru Nazzjonalista temm jgħid li għadu ma jistax jifhem għalfejn hemm din l-għaġla kollha biex din il-liġi tiddaħħal meta hemm membri parlamentari li huma viżibilment skomdi dwar kif ser jivvutaw.